Waqt konferenza tal-aħbarijiet li ġiet indirizzata mid-Deputat Nazzjonalista Albert Buttigieg u mill-President tal-Kulleġġ Kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello, il-messaġġ kien wieħed. Għall-Partit Nazzjonalista kull persuna tot kemm jekk toqgħod fil-qalba tal-lokal kif ukoll jekk toqgħod fil-periferija. Fil-kappara ġew elenkati l-isfidi li qed taffaċċja kull lokalità f'Malta b'mod speċjali żoni bħal Kappara li hija meqjusa bħala żona fit-tarf tal-lokalità. Id-Deputat Nazzjonalista Albert Buttigieg insista li minkejja li Gvern Laburista neħħa l-Kunsilli Amministrattivi, żona bħal Kappara għandu mill-ġdid ikollha l-Kunsill Amministrattiv tagħha. Dan fil-waqt li tkellem fuq numru ta' proposti tal-Partit Nazzjonalista għall-lokalitajiet tagħna. Fosthom li jsir awditjar tal-bankini u jiġi assigurat li fejn hemm bankini li mhumiex adekwati għan-nies jiġu irranġati. Li jkun hemm community worker li żżur lill-anzjani li jinsabu weħidhom u anke jinħoloq kunsill ta' tfal għaliex it-tfal mhumiex biss il-futur imma l-preżent. Apparti dan, Buttigieg tkellem fuq l-importanza li l-Asta ta' San Ġwan terġa' tibda topera u kritika l-proposta li ssir fabbrika tat-tarmak f'San Ġwan għaliex din mistenni li toħloq inkonvenjent lir-residenti taż-żona. Sfortunatament nixtieq ngħid, ġifieri l-ġimgħa li għaddiet kien dal-Prim Ministru qed jgħid li l-imqabba jilqa' l-ilmenti tar-residenti u qallilhom mhijiex sassir. Waqt li aħna għal diversi snin issa ilna niġbdu l-attenzjoni tal-awtoritajiet fuq din il-fabbrika tat-tarmak, hemm ukoll numru ta' enforcement notices, xogħod minnhom mid-2019, u donna nkunu qegħdin nitkellmu mal-ħajt. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kulleġġ Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello insista li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien il-partit li emmen li l-Kunsilli Lokali għandhom ikunu awtonomi għax hekk titlob il-liġi ta' pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista li dejjem emmen fid-demokrazija nibqgħu nemmnu li l-Kunsilli Lokali jridu jkunu awtonomi għax għalhekk twaqfu bħala saffieħor tad-demokrazija lokali u ħanibqgħu naħdmu sabiex naraw li l-Kunsilli Lokali kollha kemm tagħna li għandna maġġoranza fihom, però anke dawk li m'għandniex ikollhom l-awtonomija li jxirqilhom. Charles Bonello elenka l-proposti tal-Partit Nazzjonalista fuq bażi nazzjonali fosthom li b'aktar ippjanar jitnaqqas it-traffiku miċ-ċentru ta' kull lokalità biex bekk titjieb il-kwalità tal-ħajja tar-residenti.